Il-Kummissjoni Nazzjonali għal promozjoni tal-Igwaljanza għet t-proponi li l-Kummissjoni elettorali ma taċċettax il-lista tal-kandidati tal-partiti politiċi din ma tkunx tinkludi bizzejet nisa. Intqalli li bħalissa l-persentaċ ta' nisa fil-Parlament Nazzjonali u għata 13% bis fil-waqt li l-medja globali fil 22.8% għalek il-Kommissjoni għal-Promozzjoni tal ugwaljanza għalet li il-partiti għandhom jalternaw bejn nisa u rġil fil-kandidatura se kem fuq medda ta' snin u kunem 50 fil rġil u 50 nisa. Fil-fatt il-proposta tajt li fl-ewel stadju għandu jkunem min tal-inqas 30 fil-mija kem tarġil u nisa fil-listi elettorali għal-kull elezzjoni u fit-tini stadju 40 fejn eventualment din għanda titla għal 50 Kena unnek l għalu li l-listi li ma jkunux skondin il-regola għandhom juġu mwadba mill kommissjoni elettorali. L-NCPI għalet li l-introduzzjoni ta' sistema permanenti pal-din ta' sigura bilanġ bejn is sessi fit-teħid ta' deċiżjonijiet u ġiġpruna l-bidla fl-istituzzjonijiet nazjonali. Il-kommissjoni għalet li dawn jinkludu ambjent li juddominat mill u għalek jammila iktar diffiċ li għannissa li jipparteċipaw u jirnexxu. Il-Kommissjoni argumentat li jem diskriminazzjoni diretta u anki indiretta fl-azza tal-kandidati u strutturi ta' poċ li juma dajfa għal-persuni b-responsabiltajiet familjari. Fuq kollox għalet il-Kommissjoni il rappresentanza u għali bejn is sessi tindirizza deficit demokratiku.